il-ħadd it-tajjeb. Illum 18 ta' April, it-tielet ħadd tal-Għid, il-Knisja f'Malta tfakkar Jum il-Karità bil-għan li jikber l-arfin dwar il-ħidma li jwettqu fis-soċjetà 17 l-entità tal-Knisja mal-persuni vulnerabbli. Nilqakom għal din il-Quddiesa mill-kappella tas-Sorijiet tal-Karità f'Bormla magħrufa bħala s-Sorijiet ta' Madre Tereża. Imexxi l-Quddiesa l-Arċisqof Charles Xikluna, jikkonċelebra il-Vigarju Episkopali għad-Djakonija Monsinjur Charles Cordina. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd minn fuq il-website bkids.mt. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Illum f'Jum il-Karità f'dan it-tielet ħadd tal-Għid xtaqt li niċċelebra din l-Ewkaristija ma' sisters ta' Madre Tereża, mal-Missionaries of Charity. Thank you very much for having us today. Insellem il-kull min qiegħed isegwina permezz ta' TVM2, permezz ta' social media, imma wkoll il-ħsieb tiegħi llum imur fil-komunitajiet li qed jiltaqgħu fil-parroċċi u l-knejjes tagħna biex jisemgħu l-kelma ta' Alla u jirċievu l-Ewkaristija. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa jew nitolbu maħfra l-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġel il-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żożija mġedda ta' ruħu biex kif int sebbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni, hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-imwiet
bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel lezzjoni. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru qal il-poplu: Alla ta' Abram u ta' Iżak u ta' Ġakob, Alla ta' missirijietna, sebaħ lil Ġesu il-qaddej tiegħu li intom irħejtu ċħadtu quddiem Pilatu għalkemm dan kien qataħħa li kellu jitilqu. Imma intom ċħadtu l-qaddis u l-ġust u tlabtu li jkun meħlus wieħed qattil waqt li qtiltu lil sit il-ħajja. Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna xhieda. Issa ħuti, jiena naf li dan għamiltuh għax ma kontux tafu kif għamlu wkoll kapijiet tagħkom. Ma bekk Alla wettaq dak li kien ħabbar sa minn qabel b'fom il-profeti li l-Messija tiegħu kellu jbati. Intmu mela u erġgħu lura biex din nubietkom nħaffrulkom u hekk jiġu żminijiet il-faraġġ mingħand il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali flimkien ixħet id-dawr ta' wiċċek fuqna mulej. Ixħet id-dawr ta' wiċċek fuqna mulej. Weġġibni meta nsejjaħlek u Alla tal-ġustizzja tiegħi. Uħroġni fil-wissa meta kun imdejjaq. Ħenna lija u isma' t-talb tiegħi. Flimkien ixħet id-dawr ta' wiċċek fuqna mulej. Kunu għafu l-mulej jagħmel il-ġubijiet mal-fidili tiegħu. Il-mulej jagħti widen meta nsejjaħlu. Flimkien ixħet id-dawr ta' wiċċek fuqna mulej. Ħafna jgħidu, meta jurina l-ħniena? Ixħet id-dawr ta' wiċċek fuqna mulej. Fis-slim immur nimtet u norqod minnu fih. Flimkien ixħet id-dawr ta' wiċċek fuqna mulej. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Uliedi. Dan qed niktibulkom biex ma titinbux. Imma jekk xi ħadd jidneb, aħna għandna difensur quddiem il-Missier, lil Ġesu Kristu, il-Ġust. U hu jħallas għal dnubietna, mhux għal tagħna biss, iżda wkoll għal dawk tad-dinja kollha. U b'dan narfu lil Ġesu, jekk inżommu l-kmandamenti tiegħu. Min jgħid jiena nafu u ma jżommx il-kmandamenti tiegħu u giddieb u sewwa mhuwiex fih. Iżda kull min iżomm il-kelma tiegħu fih hemm tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Il-kelma tal-mulej. Mulej Ġesu, fissrilna l-Iskrittura, ħeġġilna l-qalbna, int u tkellimna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu
skont Salluqa. Glorja lilek. F'dak iż-żmien, id-dixxipli kienu qegħdin itarfu xi ġralhom fit-triq u kif għarfu l-Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Kif kienu għadhom qegħdin jitkellmu u għannifsu waqaf nofshom u qalilhom: Islim għalikom. U ma twerru bil-biża' ħasbu li qegħdin jaraw xi fantasma. Iżdu qalilhom: għaliex tħawwadtu? Għaliex ta' tħassib kollu f'qalbkom? Araw idejja u riġlejja, jiena hu missuni. U ifhmu li l-ispirtu m'għandux laħam u għadam bħalma qegħdin taraw li għandi jien. Huwa jgħidilhom dan u rihom idejh u riġlejh. Billi huma fil-ferħ tagħhom kienu għadhom ma jridux jemmnu u baqgħu mistaġba qalilhom: għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn? U resqulu qudiemu biċċa ħuta mixwija, ħada u kiela qudiemhom. Imbagħad qalilhom: dan kien sewwa sew il-kliem li qedtilkom meta kont għadni magħkom, li jeħtieġ iseħħ kull ma nkiteb fuqi fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u fis-salmi. Imbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura u qalilhom: hekk kien miktub li l-Messija jbati u jqum mill-imwiet fit-tielet jum. U li l-ġnus kollha jibda minn Ġerusalemm tixxandar f'ismu l-indiema għal maħfra tad-nubiet. Intkom xhud ta' dan. Din hija l-kelma tal-Mulej Ġesu. Tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu tal-lum jibda billi jsemmi żewġ dixxipli. Ir-rakkont tal-esperjenza tagħhom rajnieh f'jum il-Għid il-Kbir u aħna nafuhom bħala żewġ dixxipli ta' Emmaus. Meta jarfu lil Ġesu jirritornaw minn fejn kienu ġew, jirritornaw Ġerusalemm. U jgħidu lil 11 li kienu għarfu lil Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Din l-espressjoni sabiħa il-qsim tal-ħobs hija l-iżjed isem antik li aħna l-insara għandna għall-Ewkaristija. Il-qsim tal-ħobs. L-esperjenza ta' dawn id-dixxipli hija li jiltaqgħu ma' Ġesu fl-esperjenza tal-Ewkaristija. Jistidnuh joqgħod magħhom, jidħol u fil-qsim tal-ħobs jarfuh. Jgħib minn qudiemhom ma jibqgħux jarawh bl-għajnejn tal-ġisem għaliex m'għandhom bżonn. Huwa magħhom. It-talba tagħhom ibqa' magħna jaqlaħilhom u jarfuh fl-Ewkaristija. Ġesu fil-Vanġelu li għadna kemm smajna jiltaqa' mal-11 Ġerusalemm. Għal-bidu jaħsbu li il-preżenza tiegħu mhix reali, jaħsbuh xi fantażma. Imma hu jinsisti: għaliex tħawwadtu? Għaliex dan it-tħassib kollu f'qalbkom? Araw idejja u riġlejja, jiena hu. L-insistenza ta' Ġesu li l-preżenza tiegħu hija preżenza ħajja. Mhix preżenza virtwali li nara stampa, li nara pittura, li nara fuq it-television, qiegħed miegħi, qiegħed magħna. Isseħħ allura il-profezija ta' ismu li mhux biss Alla li salva, Jexua, Ġesu, imma wkoll Emmanuel, Alla magħna. U jinsisti li jiekol xi ħaġa magħhom. F'dan ir-rakkont l-ikel ma' Ġesu li huwa l-espressjoni tal-intimità tagħna miegħu isir importanti ħafna għaliex ir-rakkont jibda bl-esperjenza tad-dixxipli ta' Emmaus se jgħidulhom rajnieh fil-qsim tal-ħobs. U Ġesu stess, preżenti fost id-dixxipli, jitlobhom li jiekol xi ħaġa. Għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn?
huma jresqulu qudiemu biċċa ħuta mixwija u ħada u kiela qudiemhom. Xi tfisser din ħaġa? Li l-irxoxt għandu ħerqa li l-preżenza tiegħu fostna tkun mhux biss infakra imma wkoll li ngħixuha bil-laqgħa ta' bejnietna fl-Ewkaristija, fl-ikla li hu waqqaf b'tifkira tiegħu. Għamlu dan tifkira tiegħi. U bħalma għamel ukoll mad-dixxipli ta' Emmaus, li l-11 miġburin Ġerusalem jiftilhom il-menti tagħhom biex jifmu kull ma hemm miktub dwaru fl-Iskrittura. Mosè, il-profeti u s-salmi. U qalilhom hekk kien miktub li l-Messija jbati u fil-tielet jum iqum mill-imwiet. U li l-indiem għal-maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lil ġnus kollha, ibda minn Ġerusalem. Intom xhieda ta' dan. Intom xhieda ta' dan. F'dan ir-rakkont għandna l-esperjenza kollha li aħna ngħixu fil-Quddiesa tal-Ħadd. Għaliex aħna li nsara niltaqgħu nhar ta' Ħadd fil-knejjes tagħna, fil-parroċċi tagħna, biex niċċelebraw li f'dan l-ewwel jum tal-ġimgħa il-Ħadd, anke bil-Malti, il-Ħadd huwa ġej minn wieħed, l-ewwel jum, għalhekk il-Ħadd. Aħna nerġgħu infakru il-ħolqien mill-ġdid li aħna għexna f'jum lejt il-kbir. Huwa l-ewwel jum tal-ġimgħa li jfakkarna fil-ħolqien u ifakkarna fil-ħolqien mill-ġdid. L-insara minn dejjem għamlu ħilithom biex ma jitilfux il-laqa bejniethom ta' nhar ta' Ħadd. U l-elementi li għandna fil-Vanġelu tal-lum l-ispjega tal-Iskrittura li tiġi wara il-maħfra ta' dnubiet. B'xi mod l-ordni huwa l-ewwel l-Ewkaristija, mbagħad il-kelma u mbagħad il-maħfra. Aħna niċċelebrawha b'mod li l-ewwel nitolbu maħfra ta' dnubietna, nagħmluha sikwit matul il-Quddiesa, imbagħad nisemgħu il-kelma, il-profeti, anke l-apostli, il-Vanġelu, il-kelma ta' Ġesu, u mbagħad niċċelebraw il-qsim il-ħobs. Il-qsim il-ħobs irid jitrasformana, jbiddilna f'xut tal-irxoxt. Intom xhieda ta' dan. Mela aħna fil-ħajja tagħna irridu nkunu xhieda tal-Ewkaristija li niċċelebraw. Billi naqsmu ħajjitna, naqsmu l-ħobs ta' ħajjitna. U l-imbit ta' ħajjitna li huwa demna, id-dem ta' Ġesu, ma' ħadd ieħor. Il-karità hija marbuta ħafna mal-esperjenza tal-qsim il-ħobs. Għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn din il-mistoqsija. Ma jgħaldinniex biss Ġesu. Min jaf kemm nies ibatu l-ġuħ ipoġġulna din il-mistoqsija. Forsi mhux direttament, imma aħna nsiru nafu l-bżonn tagħhom u nisimgħu fil-qalb tagħna din il-kelma ta' Ġesu. Għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn, għandek xi ħaġa x'tatini x'nikol u x'nixrob. Dan huwa l-istess Ġesu li jgħidilna fil-Vanġelu skont San Mattew, kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni. Imma fl-Ewkaristija hu stess li jagħtina x'nieklu ġismu, hu stess li jagħtina nixorbu demmu, il-ħajja tiegħu stess. Dan il-jum tal-karità aħna ma nistgħux ninsew li l-esperjenza tal-Ewkaristija hija esperjenza ta' qadi, il-Ġesu li jagħti ħajtu għalina, imma wkoll tagħtina qawwa biex nagħtu ħajjitna lil xulxin. Biex aħna nkunu wkoll dak li kellu x-xorb li jagħti l-ħajja lid-dinja. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna nirritornaw fil-knejjes tagħna kull min jista'
biex niċċelebraw l-Ewkaristija, nifmu il-kelma ta' Ġesu. Intom xut ta' dan. Għalhekk is-saċerdot fl-aħħar tal-Quddiesa jatina missjoni. Morru fil-paċi ta' Kristu. Mhux jitilqu għax sar il-ħin, mhux jitilqu għax dan l-Kniesa sa ta' fuq rasek, imma mur u kun xut ta' dak li ċelebrajna. Jiena nixtieq ukoll nirringrazzja lil tant volontira li f'din l-aħħar sena għamlu dak kollu li jistgħu biex il-knejjes tagħna ikunu safe, biex jilqgħu in-nies billi jiċċekkjaw it-temperatura, jagħmlu s-sanitizer, ipoġġu n-nies fil-postijiet assenjati ħalli jkun hemm ukoll is-social distancing. Dawn huma kollha eżiġenzi ta' dan iż-żmien tal-pandemija. Imma biex xogħol ta' ħafna nies insellem ukoll il-kappillani, lir-retturi tal-knejjes, lill-patrijiet li jieħdu ħsieb il-kunventi tagħna, ta' tant xogħol biex jilqgħu il-komunità. U f'dan il-jum tal-Ħadd fejn aħna issa għandna l-permess tal-awtoritajiet tas-saħħa li nerġgħu niltaqgħu fil-knejjes tagħna bil-protokolli miftehmin, irridu nirringrazzjaw il-Alla u nitolbuh li rrid ma nerġgħux niġu il-mument li konna niċċaħdu mill-Ewkaristija flimkien. Inħarsu l-qudiem u nitolbu għas-saħħa ta' pajjiżna biex aħna ma niċċaħdux minn xulxin u mill-grazzja u d-don tal-Ewkaristija. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u fl-Mwelej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna, u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza, u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu bl-interċessjoni ta' Madre Tereża, Santa Tereża ta' Kalkutta, għal-Knisja b'mod speċjali nitolbu għal-Papa Franġisku, għalina l-iswijiet, għas-saċerdoti, id-djakni kollha, għal-reliġjużi fil-Knisja, irġiel u nisa, u nitolbu wkoll id-don tal-vokazzjonijiet, mod speċjali l-vokazzjonijiet saċerdotali biex qatt ma tonqos l-Ewkaristija fil-Knisja. Nitolbu għal dawk kollha li qed jagħtu ħajjithom fil-ħidma ta' karità, mhux biss il-Missionaries of Charity, il-missjonari tal-karità, imma tant reliġjużi, tant saċerdoti, tant lajċi li fid-dinja huma xhieda tal-Ewkaristija billi jagħtu ħajjithom. Nitolbu għalihom. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha tagħna, dawk kollha li qegħdin jieħdu ħsiebhom, il-frontliners kollha kemm huma. U nitolbu wkoll illum għall-volontieri tagħna li qed jaħdmu biex il-knejjes tagħna, il-parroċċi, il-kappelli, il-kunventi tagħna ikunu postijiet siguri għall-kult, għat-talb tal-ġemgħa. Nitolbu għal dawk ħutna li mietu f'dawn l-aħħar ġranet, f'dawn l-aħħar sigħat, biex intom u lej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu.
Nitolbuk għal min għaddej minn mument diffiċli ta' ansjetà, ta' qtieħ il-qalb, ta' problemi ta' saħħa u ta' saħħa mentali, biex intolmu lej tkun id-dawl u l-faraġġ ta' kull wieħed u waħda minna. Nitolbu. Ilqa' mulej it-talb tagħna bl-interċessjoni ta' Santa Tereża ta' Kalkutta u għatina l-grazzja li nkunu xhieda tal-għotja tiegħek lid-dinja bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana. U għatija li tgawdi lena ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. Wara s-sagrifiċċju u l-mewt tiegħu u qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja bla qiegħda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jiqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, id-dilajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli, ma' Santa Tereża ta' Kalkutta u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna dnubitna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu. Li għat li l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet ta' d-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Make us worthy, Lord, to serve our fellow men throughout the world who live and die in poverty and hunger. Give them through our hands this day their daily bread, and by our understanding love, give peace and joy. Immaculate Heart of Mary, cause of our joy, bless your own missionaries of charity. Help us to do all the good we can. Keep us in your most pure heart, so that we may please Jesus through you, in you and with you. O most pure heart, O my Mother and my Queen, grant that I may love thee daily more and more. Grant that I may love thee daily more and more. Amen. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek, u bħalma oġbok iġġeddu bil-misteru tal-ħajja ta' dejjem, għatuh ukoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet b'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Qabel nirringrazzja lis-Sorijiet xtaqt insellem ukoll il-poplu ta' Bormla minn fejn xandarna din il-Quddiesa, nirringrazzja wkoll l-Arċipriet li bħalissa qiegħed il-parroċċa jilqa' il-ġemgħa għall-Ewkaristija. Nitolbu li l-Immakulata Konċezzjoni tkompli tħares il-pajjiżna. Thank you, sisters, missionaries of charity, for welcoming us here today for your mission in Malta and around the world. May you, as the Lord has asked us in today's Gospel, be witnesses of the charity that we celebrate at the Eucharist every day. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
naslu fit-tmiem din il-Quddiesa tal-ħadd mill-kappella tas-Sorijiet tal-Karità f'Bormla magħrufa bħala tas-Sorijiet ta' Madre Tereża, hekk kif illum il-Knisja f'Malta qed tfakkar Jum il-Karità. Kull min jixtieq jgħin il-ħidma tal-Knisja mal-persuni vulnerabbli fis-soċjetà tagħna jista' jidħol fuq il-website www.diakonija.org. Hekk kif millum l-insara jistgħu jipparteċipaw fil-Quddiesa fil-knejjes tagħna huma mħeġġa sabiex ikomplu jħarsu l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa kif sar qabel. Infakkarkom ukoll li min jixtieq jordna minn qabel il-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Il-ktieb jintbagħtilkom direttament id-dar. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.